F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li ftit aktar minn 97,000 familja din il-ġimgħa ser jitħallsu l-ewwel minn żewġ pagamenti ta' benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja għall-2025. Bejniethom ser ikunu qed jirċievu kważi 24 miljun euro. Għalli flimkien ma' xi pagamenti oħrajn jistgħu jsiru fil-ġimgħat li ġejjin u bit-tieni pagament li jitħallas f'Ġunju. L-investiment tal-2025 mistenni jisbuq il-50 miljun euro. Benefiċċju addizzjonali fis-sens li għandek il-kola li hija normali u dan huwa benefiċċju bżida mal-kola, ovvjament l-għan tiegħu huwa wieħed dejjem dak illi inti tolli l-kwalità tal-ħajja tal-poplu ġenerali, mhux biss tal-faxxa t'isfel imma anke tal-faxxa tan-nofs. Il-Ministru Falzon qal il-mekkaniżmu biex jiddetermina l-ħlas tal-familji żewġ fatturi, dak ta' dħul tal-familja jew tal-individwu mqabbel mal-livell ta' 60% tal-medjan nazzjonali ekwivalentizzat u n-numru ta' persuni fil-familja. Min-naħa tiegħu Segretarju Permanenti Mark Musso qal li dħul tal-familja jew tal-individwu li qed jitqies din id-darba huwa dak tal-2023 skont id-dħul kif irreġistrat mad-Dipartiment tat-Taxxa. Żied li d-dħul li jgħod huwa dak nett wara tnaqqis tal-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali u tat-Taxxa. Spjega li r-rata bażika tal-benefiċċju li fuqha qegħdin jinħadmu r-rati għas-sena d-dieħla hija ta' 4.66 euro fil-ġimgħa f'kumpens addizzjonali akkumulat mill-2023 sal-2025 u għażiet jgħid li aktar ma dħul tal-familja jew tal-persuna jkun baxx wala jkun il-benefiċċju li jitħallas. L-istess qal li jiġri fil-każ tad-daqs tal-familja għax akbar ma hija kbira l-familja aktar ikun il-benefiċċju li jirċievu. Il-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja jvarja minn 145.20 euro fis-sena sa massimu ta' 1,500 euro fis-sena.